Illum il-bibien tal-iskel f'pajjiżna reġgħu fetħu biex jilqgħu eluf ta' studenti fi ħdanhom. Sbaħna hawnhekk biswit l-iskola primarja ta' Ħaltarxin fejn f'atmosfera ikkulurita u ferħija t-tfal qed jintlaqgħu għal sena akademika ġdida. L-erba' filgħodu aktar minn 28,000 student u studenta mifruxa mill-ewwel sena tal-primarja sal-11-il sena tas-sekondarja jirritornaw fuq il-bankijiet tal-iskola fl-iskejjel tal-istat f'pajjiżna. Dan wara li fil-bidu ta' din il-ġimgħa daħlu għax-xogħol aktar minn 7,700 edukatur. Quddiem l-iskola primarja ta' Ħaltarxin fejn iċkejknin sabu atmosfera mill-isbaħ b'mużika u karattri sinonimi ma' tfal fuq inizjattiva tal-Kunsill Lokali, tkellimna ma' wħud mill-istudenti żgħar li se jissuktaw bil-vjaġġ edukattiv tagħhom wara x-xhur tas-sajf. Ferħana. U għalxiex ferħana? Għax eċitata l-iskola. Eċitata. Għalxiex l-iktar eċitata ma? Għax nistana merħbi fil-ġodda. Għax ver sabiħ il-skola. Ħabba l-iskola nħobba. Urrajt naħseb ta' U għalxiex l-iktar li jinta eċitat? ħabba l-skola l-iktar. Għax nħobba ħafna jen. Ħalli kolli l-bib ġodda u nitgħallem. Tajba. Tajba, u għalxiex l-iktar li jinti eċitata? Għax jenna forsi meta ikolli l-eżami nagħmelhom. Music, because I like dancing. Alright. Eċitata xifti? U għalxiex l-iktar jitħares il-qudiem? Biex mbagħad immur ġo klassi tajba sekondarja. Uħud minn dawn it-tfal waslu bit-trasport offrut b'xejn mill-Gvern li matul din is-sena skolastika se joffri 2,410 rotot. Aktar minn 32,000 student u studenta mill-livell ta' kindergarten sa' sekondarja se jgawdu minn dan is-servizz. Oħrajn, il-maġġoranza, ġew mal-ġenituri u n-nanniet li kellhom diversi emozzjonijiet waqt li raw lil uliedhom u n-neputijiet deħlin fl-iskola li se tkun it-tieni dar tagħhom għax-xhur li ġejjin. Ovvjament bħala ikolli ħafna emozzjonijiet differenti, inkun naqra nervuża, naqra eċitata, tibda tgħid nispera li jmur tajjeb mat-tfal, mal-allima li m'għandix dubju, għandna allima dedikati ħafna. ħanim nisjom żgur għax tal-qudna tlieta issa. Imma tfal ferħanin. Is-sena looking forward għax year 4 ħatibda l-eżamijiet u ħafna ħajħduha kontrija imma jiena relieved. Għax jien għandi tlieta u ġennewni das-sajf. Imma nimmissihom xort ovvja. Enna ċitata x'issa mhux ħanaraħħom mhux ħajkunu żjed magħna u ħajmorru l-iskola. Looking forward. Tħossa naqra mbagħad in-nuqqas tibda. L-emozzjonijiet hekk kif ikunu? Fimni, sakemm nerġa' naqbad ir-rutina tas-soltu. Naqra ċitata t-tifel sakemm jidrana għal-ħbieb, teachers, imma kuntenta bl-iskola. It-tifel kien ferħan, kuntent ma' min qiegħed ma' dis-sena. Hopefully konna sena tajba. One News jawgura sena skolastika tajba mhux biss lill-edukaturi u lill-ħaddiem amministrativi fl-iskejjel imma lill-istudenti kollha li se jibdew sena skolastika oħra li fl-aħħar mill-aħħar għandha lan li tagħtihom l-opportunitajiet kollha possibbli biex jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom.